Il-lejla tajba, mill-ġdid nilqakom għal xandira diretta mill-Kurja għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Jude Xikluna. Illum qegħdin nitolbu biex il-mulej jagħtina l-grazzja nelbu d-diffikultajiet tal-ħajja fiċ-ċirkustanzi preżenti. Ejjew narfu li l-mulej jinsab magħna u li anke permezz ta' din il-Quddiesa hu ser ikompli jkun il-faraġġ tagħna. Nitolbu flimkien mal-Arċisqof. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri għad-Quddiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Ferħ ta' min ħobbok, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, bi grazzja tiegħek li ma bħala, aħna nistanew b'kull barka. Għatina li nwarbu li moddi tagħna u ninbidlu fi bnedmin ġodda, ħalli nitħejjew tajjeb għas-saltna glorjuża tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien Sużanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, inti li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti li taf b'dak kollu, taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut, u minn dak kollu li taf li fih il-ħażen tagħhom, taf li taw qalu dak li qalu fuqi, jien ma għamilt xejn minnu, u Alla sema it-talba tagħha. Huma u sejrin biha l-mewt, Alla qajjem l-Ispirtu Qaddiż ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Danjel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek? qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ, tikkundannaw waħda minn ulied ta' Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu is-sewwa? Erġgħu lura fejn isir il-ħaqq, għax dawn taw xhieda falsa kontrija. Minnu ejja oqgħod f'nofsna u għejdilna li għandek tgħid la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Danjel qalilhom: ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien, u firduhom minn xulxin. Danjel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Int li xedt fi ħżunitek fl-aħħar dnubietek tal-imoddi laħquk. Dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna n-nies b'daħtija u teħles lil ħatja, meta l-mulej qal: toqtolx lil minu bl-ħtija u l-bniedem sewwa. Issa qgħidli ftit jekk tassew rajta x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien. U qallu:
taħt is-siġra tad-deru. Qallu Daniel, sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu ta' Alla għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor. Qallu, ja nisel tal-Kananin u mhux mill-Lut, il-ġmiel għamik u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael li huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minn ulied Ġuda ma qaditx għal ħżunietkom. Għejdli mela, x'siġra kienet dik li qabditkom taħta flimkien? U hu wieġeb, taħt is-siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, intu wkoll b'din il-gidba tiegħek ġbidt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla tiġa qiegħed jistenna bix-xabla f'idu biex iħanxarlek minn nofsok, ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha għajtet bleħen wieħed u birku lil Alla li jsalva lil min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi kliemhom stess ikkundannaw lilhom infushom bix-xhieda falsa li taw u għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom ridu jagħmlu lil ħaddieħor u hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti ġie salvat. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Inwiġbu s-salm flimkien. Ma nibżax mill-ħsara, il-mulej, mulej għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej ir-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn ilma fejn istrieħ joqodni, hemm u jrejjaqni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'widmu dlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħi u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Inti tħejji mejda lija, biż-żejt tidlik li rasi, il-kalċi tiegħi tfawwarli. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġġa lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. Qarim mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu telaq lejn l-għolja ta' Żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u hu għad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet f'adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu, Mallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Imma inti xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh, qam dritt u qalilhom, min fostkom u bla dnub jitfaħħaq l-ewwel ġebla. U raġa' tbaxxa jikteb fit-trab.
Kif samaw jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mixjuħ, u Ġesu baqa' waħdu mal-mara, wiefqa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dawk fejnhom, mara? Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Qalilha Ġesu: Mela anqas jien ma nikkundannak. Mur, u millum il-qudiem tidnib x'iżjed. Il-kelma tal-mulej. it-tagħlim tal-Evanġelju. Fl-ewwel qari rajna li l-mulej salva l-innoċenza ta' Sużanna permezz ta' dan iż-żagħżugħ Danjel li waqaf lil dawn iż-żewġ imħalfin krudili li għaliex Sużanna ma ċedietx għall-istedina tagħhom għad-dnub riedu jakkużawha inġustament b'adulterju. Fil-Vanġelu Ġesu ma jiddefendix mara innoċenti, hija mara li nqabdet fid-dnub. Il-kundanna miktuba fil-liġi hija ċara, għandha titħaġġar. Hekk jgħidulu issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġġruhom. Inti ma xi tgħid? Ir-risposta ta' Ġesu hija li jsalva lil mara u juri lil kull min qiegħed jakkużah li hu mhux aħjar minnha. Huwa messaġġ li hemm bżonn nifhmu u nixtarru dan il-jum qaddis tar-Randan. Kemm il-darba ġġudikajna lil xulxin, kultant ukoll xandarna id-dnubiet ta' xulxin, min għalina aħna aħjar minn ħadd ieħor. Quddiem il-mulej il-koll ninsabu kif aħna tassew. Xi dritt għandna inwadbu l-ewwel ġebla. Lil-mara Ġesu jgħidilha: Jiena ma nikkundannakx. Mur millum il-qudiem tidnib xi żjed. Minflok jikkundannaha l-mewt, jaħfrilha u jagħtiha ċ-ċans tibda mill-ġdid. Hekk jagħmel il-mulej magħna kull darba nersqu lejn is-sagrament tal-qrar. Xi ħadd jimilu għalli għandna tqarbina tax-xewqa, hemm il-qrara tax-xewqa. Kif tagħlem il-Knisja aħna li nidimbu tal-inqas 7 darbiet kuljum bid-dnubiet venjali tagħna, naqgħu l-maħfra talla bit-talb, bil-karità li nagħmlu, billi nilqgħu min għandu dak kollu li għalina huwa skumdità u ħajja diffiċli u bħalissa dawn ma jonqsux. Għal min hu konxu minn xi dnub gravi. Jiena nfakru li l-ħnina ta' Alla hija kbira u li f'dawn il-mumenti fejn il-qrar mhux possibbli għaliex mhux dejjem insibu il-possibilità li mmorru, importanti li wieħed jagħmel għat-tandiema u jagħmel il-proponiment li meta jkollu ċans, l-ewwel ċans li jkollu, iqer. Imma b'dan il-proponiment u b'din l-indiema, il-mulej jaħfrilna, jgħidilna lanqas jien ma nikkundannak, mur u millum il-qudiem tidnib xi żjed.
Ejju rresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh mod speċjali illum għal daw kollha li huma imtaqlin fil-ħajja u fil-kuxjenza tagħhom biex ma jinsew qatt il-ħnina kbira tal-mulej. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk li huma rikoverati bħala pazjenti fl-isptar Mater Dei, għal dawk li ntlaqtu bil-virus COVID-19, għall awtoritajiet tas-saħħa, it-tobba, il-konsulenti, in-nersis u l-istaff mediku kollu kemm fl-isptarijiet kif ukoll fil-komunità biex il-mulej ikun il-faraġġ, l-erf, il-paċenzja u l-qawwa tagħhom. Nitolbu. Fil-waqt li nirringrazzjawk mulej għax-xita li għamlet, nitolbuk għall-bdiewa kollha tagħna u għal dawk li jaħdmu l-art biex inti tkun il-qawwa u l-għena tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Nitolbu għal qraba tagħhom. Imma għal dawn ħudna li qegħdin imħadnin fil-ħina talla, nitolbu li l-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Jilqa' mulej it-talb tagħna li aħna nagħmlulek bl-interċessjoni ta' Ommok Marija d-Dolorata. Għamel li aħna ikonna l-barka tiegħek fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax it-tjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Fil-misteru ta' dan l-manbiti ta' sem, fil-natura divina ta' Kristu kif hu jiseb magħna, fil-natura tagħna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tal-ħajja. Il-qana mulej Alla tagħna, hu li unidu qodimek u għamel kullu x'b'nafsa. Naddafni mulej miżuriti u rubti. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina nitolbuk mulej li aħna u niċċelebraw il-misteri quddiesa tiegħek, nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis ta' ġisimna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-andlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Qaddies tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dussija. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int, o salvatur tad-dinja. Bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha b'mod speċjali San Sebastjan u San Turrokku li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se qarmu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj kif bil-mewt tiegħek, kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna
għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa. Għamel li bihom neħilsu dejjem mill-ġibdiet ħżiena tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejk bil-ħeffa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
nadurawk o Ġesu nberkuk, għas-salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-fer meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp il-preżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Snata kuljum madina llum, affrenna dbietna bħalma nagħmlu minnu ħati għalina, la taħniex fit-tiġrid jisser is-sema. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla tlob għalina mtembin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-fer meta Sitna Marija u San Giuseppe sabu l-Ġesu fit-tempju jitkellem mal-orrif. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titin kif is-sema jgħla fl-art. Obsna ta' kuljum matina l-lum offrenna d-dubitna bħalma nafru mill-ħati għalin, la taħniex tiġi fis-sena. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, l-ewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu, aħna nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turfnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o qija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgħla fl-art. Obsna ta' kuljum matina l-lum offrenna d-dubitna bħalma nafru mill-ħati għalin, la taħniex tiġi fis-sena. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopolina u timbin issa u fis-sija tal-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jistrieħu fis-sliema. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier eterna Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija,
imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-pariri tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok aqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana ta' Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. U Alla li rid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Pawl Missierna, San George Preka, Beatu Nazju Falzoni, Beata Adeodata Pisani. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa, aħna nkunu ma'kom għada fil-għodu fid-9:30 għal-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Infakkarkom li għalkemm iridu niqpaw ġewwa u noqogħdu l-bogħod minn xulxin, xejn ma jżommna milli nkunu qrib xulxin permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni. Ejjew nieħdu ħsieb xulxin. Il-lejla tajba.